Insellmilkom u nistedinkom għal 71 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan il-5 ħadd tar-Randan, San Ġwan jatina rakkont sabiħ immens li min jaf kemm il-darba smajnieh u affaxxinana. U r-rakkont sabiħ ta' dik il-mara li nqabdet tagħmel adulterju fil-fatt u li l-Farizej u l-kittiba jinqdew biha jabbużaw minna mhux biex jakkużawha imma biex iġarbu lil Ġesu. Għandna xenarju mill-isbaħ ta' din il-mara illi titkaxkar quddiem Ġesu daqs li kieku oġġett bla dinjità u li tiġi akkużata li nqabdet tiżni fil-fatt. Ġesu jikxef l-ipokrisija ta' dawk li ridu jikkundannawh, ta' dawk li ridu jikkundannawha u jinqdew biha jabbużaw minna biex lilu iġarbuh. Ġesu jifhem li kienu ipokriti li xi ħadd mar inemmes biex jaqbadha, illi huma kienu qed jinqdew biha għar mill-irġiel illi kienu jiżnu magħha fid-dnub. Għallek Ġesu fi-skiet jikteb fit-trab xena mill-isbaħ. U f'dak is-skiet meta biex ngħidu hekk jinsistu miegħu biex jagħti tweġiba għandhom xi ħaġruha jew le, Ġesu jgħid min fostkom u bla dnub jixħtilha hu l-ewwel ġebla. U aħna nafu x'jiġri. Kollha jitilqu u San Ġwan jgħid ibda mix-xjuħ. Ovvjament, għaliex aktar ma nikbru fil-ħajja tagħna, aktar għandna okkażjoni biex inħarsu lura u nindunaw illi la jien u lanqas intom ma nistgħux ngħidu li m'għandniex dnub. Anzi, li l-bagalja tagħna, li l-xkora tagħna tkun imtliet verament. Ħadd ma kkundannak mara le sidi, lanqas jien ma nikkundannak xi dialogu sabiħ. Lanqas jien ma nikkundannak. Forsi għall-ewwel darba din il-mara se tħares f'għajnejn raġel Ġesu u tinduna li għajnejh ma kinux mimlija b'senswalità, imma li għajnejh kienu mimlija dik il-ħaġa li lila kellha tfejjaqa. Il-ħniena infinita ta' Alla l-Missier. Lanqas jien ma nikkundannak, mur u tidnibx iżjed. Jalla l-mulej jixħed fuqna wkoll ħarsa ta' ħniena. U jalla jagħtina l-ispirtu tiegħu biex ikonna l-qawwa biex ma nidinbux iżjed. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.